Il-Kummissjoni Ewropea ġabet fix-xejn allegazzjonijiet fil-konfront tal-Gvern Malti magħmula minn Teris Komodini Kakija, l-iktar membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista qrib il-kap Simon Busuttil. Dan meta fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Ewropea ddikjarat li meta l-Gvern Malti ġie biex jażel min se jibni l-impjant il-ġdid f'Dellimara mexa mal-proċeduri. F'mistoqsija magħmula fit-22 ta' Ottubru li għadda, Komodini Kakija qalet li l-Gvern Malti evita l-proċessi normali ta' kif isiru sejħiet għall-offerti. Il-membru parlamentari nazzjonalista żidet tgħid li f'Ottubru 2013 il-Gvern Malti laħaq ftehim ta' 18-il sena li jinkludi wkoll ix-xiri tal-enerġija u fil-mistoqsija tagħha semmiet li fil-konsorzju rebbieħ hemm sehem mill-Azerbajġan. Wara dan kollu Komodini Kakija staqsiet jekk il-Kummissjoni Ewropea hix kuntenta bil-proċeduri adottati mill-Gvern Malti u jekk dawn kinux trasparenti. Għal-mistoqsija ta' Komodini Kakija l-Kummissjoni Ewropea wieġbet billi qalet li mit-tarif li għandha ma jedirx li l-Gvern Malti kiser xi obbligi dwar akkwisti pubbliċi. Spjegat kif kuntratti għax-xiri tal-enerġija fosthom il-gass huma esklużi mill-iskop tad-direttivi Ewropej. Minnaħa l-oħra l-kuntratt biex tinbena power station ġdida wkoll ma jaqax taħt l-iskop tad-direttivi Ewropej, iżda huwa regolat biss mill-prinċipji ta' Trattat tal-Unjoni Ewropea. Fuq kollox il-Kummissjoni nnotat ukoll kif issejħa l-espressjoni ta' interess użat gwidi li jirriżultaw minn direttiva Ewropea, anke jekk ma kienx hemm ħtieġa li dan isir peress li x-xiri ta' provvista ta' enerġija u fuel huma eżentati. Għaldaqstant saħqet il-Kummissjoni Ewropea sakemm ma jkunx ipprovat mod ieħor, jidher ċar li l-prinċipji ta' trattat kienu rispettati min-naħa tal-Gvern Malti. Għalkemm għaddew 5 tiem minn din it-tweġiba Komodini Kakija ma batitx stqarrija biex tgħidx qaltilha l-Kummissjoni Ewropea kif jiġri ħafna drabi.